Joseph Muscat ħallas l-ikbar prezz li seta' jħallas meta f'Novembru li għadda, f'Diċembru li għadda ħad deċiżjoni li ma jibqax Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Huwa membru parlamentari li ngħata l-fiduċja mill-poplu tagħna u naturalment jiena meta kien hemm bżonn li jittieħdu deċiżjonijiet dejjem ħadthom. Kien dan il-mod li bih il-Prim Ministru Robert Abela iddefenda lill-konsulent tiegħu Joseph Muscat fid-dawl li Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Keith Schembri li Muscat ħalef bih sal-aħħar f'Kastilja jinsaq fuq police bail wara li kien interrogat b'arrest fid-depow tal-Pulizija b'rabta ma' akkużi serjissimi ta' ħasil ta' flus u korruzzjoni mill-beħ tal-passaporti. Il-kejl li qed juża Abela mal-predeċessur tiegħu ifakkar lil ħafna f'kif Muscat innifsu mexa b'mod identiku mal-eks Ministru Konrad Mizzi meta kien irreżenja minn deputat mexxej tal-Partit Laburista iżda xorta żammu bħala membru parlamentari u Ministru fl-uffiċċju tiegħu. Naħseb Konrad Mizzi diġà ħallas politikament ukoll għax kellu jirreżenja minn deputat mexxej tal-partit. Robert Abela kien qiegħed jirreaġixxi għal mistoqsijiet ta' Net News fit-tmiem laqgħa u attività soċjali mhux tas-soltu għall grupp parlamentari tiegħu li nżammet issib filgħodu f'Villa Franzija Ħallija. Illum attenda l-grupp parlamentari Joseph Muscat. Ilkom hawnhekk minn qabel beda l-grupp parlamentari u naħseb rajtu tajjeb minn kien hawn minn ma kienx qiegħed hawnhekk. Bekk Abela konferma li Muscat ma kien imkien fl-inħawi ta' Villa Franzija filwaqt li suġġerixxa lil dawk li tisejħu għat-tneħħija ta' Muscat mill-grupp parlamentari biex ikunu aktar pożittivi. Jien nagħmlilkom suġġeriment, ejja naħarbu minn negattiviżmu u niffukaw fuq il-pożittività. Il-grupp parlamentari Laburista sejja f'ġurnata mhux tas-soltu f'waħda mir-residenzi uffiċjali tal-Prim Ministru fid-dawl tal-pressjoni bħalissa dejjem qed tiżdied dwar jekk il-pożizzjoni ta' Muscat fil-grupp parlamentari tal-Gvern għadix tenibbli, kif ukoll fid-dawl taż-żieda fil-morsa ekonomika fil-pajjiż kawża tal-COVID-19 jiem il-bogħod mill-budget. Mhux ċar jekk il-futur politiku ta' Muscat kienx diskuss matul din il-laqgħa msejħa in extremis li l-Prim Ministru ġustifika bħala waħda skedata. Użajt il-kelma in extremis ma naqbel miegħek xejn, aħna grupp parlamentari li huwa maqut li nagħtu pjaċir niltaqgħu flimkien. Dan der fiċ-ċar tant li wara l-laqgħa tal-grupp parlamentari li għali attendew ukoll id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Partit Daniel Mikallef u l-President tal-Partit Laburista Ramon Attard sar festin familjari f'Villa Franzija fl-eqel tat-tieni mewġa tal-COVID-19 f'pajjiżna.